Joseph Azzopardi, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, rakkomanda lill-Gvern sabiex il-linji gwida dwar ir-reklami tal-Gvern il nħarġu mill-uffiċċju tiegħu sentejn ilu isiru parti mill-liġi. Dan wara li l-Kumitat Permanenti tal-Parlament dwar l-Standards fil-ħajja pubblika mexxi mill-Speaker Angelo Farrugia ma qabilx mar-rapport tal-Kummissarju preċedenti George Hisler u allura fi kliem il-Kummissarju preżenti jidher li hemm il-bżonn li dawn il-linji gwida jiddaħħlu fil-liġi. Dan għaliex fil-konsiderazzjonijiet li kien Angelo Farrugia brabta ma' riklam maħruġ minn Ministru, l-Speaker kien qal li ma setax jaqbel mar-rapport li konkluda li dawn ir-riklami kienu jirrappreżentaw ksur ta' etika għas sempliċi raġuni li ma kellhomx bażi legali. Għal-qasant il-Kummissarju Azzopardi insista li l-Kumitat law lest jistrieħ fuq il-Kodiċi ta' Etika Ministerjali u lanqas ma huwa lest jirreferi għal linji gwida huwa u jikkunsidra l-allegazzjonijiet ta' ksur ta' etika marbuta ma' riklami mħallsa minn fondi pubbliċi. Bekk, il-Kumitat effettivament ħoloq sitwazzjoni fejn huwa ma jistax jieħu azzjoni kontra tal-iksur u din is-sitwazzjoni għandha tiġi indirizzata b'urġenza. U kompla jisħaq li dan kollu jelimina kull dubju dwar il-validità ta' dawn il-linji gwida. Din il-materja issa se tmur quddiem il-Kumitat Parlamentari illi jrid jieħu deċiżjoni dwar dan.